111 il-kunsillier nazzjonalista sfidaw il-magna interna tal-partit u ma vvutawx favur Simon Busuttil fl-elezzjoni li saret il-bieraħ. Kienu 61 kunsillier nazzjonalista li waqt l-elezzjoni għal ħatra ta' Simon Busuttil bħala mexxej ivvutaw le, fil-waqt li 18 il-kunsillier ħassar il-vot. Min-naħa l-oħra 12 il-kunsillier ġabru l-vot u ma marrux jivvutaw u 20 kunsillier oħra ma marrux jiġbru l-vot tagħhom. Dan kollu wara pressjoni ma taqta' xejn li saret mill-magna interna tal-Partit Nazzjonalista, magna immexxija minn esponenti nazzjonalisti li matul l-aħħar snin ħadmu spalla ma' spalla ma' Lorenz Gonzi. Fost dawk li matul il-ġurnata tal-bieraħ bdew jagħmlu numru kbir ta' telefonati biex iħeġġu l-kunsilliera jivvutaw lil Busuttil kien hemm l-eks Ministru Austin Gatt, l-eks Segretarju Nazzjonalista Joe Saliba u kif ukoll lit moħbija tal-Partit Nazzjonalista Richard Kakija Karwana. Waqt l-att tal-voti tal-bieraħ saret attenzjoni kbira ħafna wkoll sabiex il-voti qabel jinqalbu jiġu ċċekkjati, sabiex il-kameras li kienu qed ixandru dan l-att b'mod dirett ma jirnexxilhomx jiffilmjaw dak li nkiteb fuq l-istess voti mill-kunsilliera nazzjonalisti. Fil-fatt dawn il-voti li ġew imħassra għal kuntrarju tal-voti iva u le bdew jitpoġġew rashom l-isfel fil-garżelli sabiex ħadd ma jkun jista' jaqra l-kliem dispreġġattiv li nkiteb fuq Busuttil fuq dawn l-istess voti. Il-pressjoni fuq il-kunsilliera komplet tiżdied matul tmiem il-ġimgħa li għaddiet hekk kif l-opinjonista Xavier Balzan żvela kif waqt l-elezzjoni għal ħatra ta' mexxej ġdid nazzjonalista fl-2004 kienu tpoġġew microcameras fil-postijiet tal-votazzjoni tad-Dar Ċentrali sabiex il-klikka interna tkun taf kif ivvota kull kunsillier. Dawn il-kameras kienu ntraċċaw lil kull min ivvota lil John Dalli u mhux lil Lorenz Gonzi waqt din l-elezzjoni ta' 9 snin ilu. Dan wassal sabiex skont Xavier Balzan kull min ma vvutax lil Gonzi spiċċa ġie marġinat u mkeċċi bil-punit minn kunsillier tal-Partit Nazzjonalista matul dawn l-aħħar snin. Sitwazzjoni li waqt l-elezzjoni tal-bieraħ komplet iżżid il-pressjoni fuq dawk il-kunsilliera li bil-vot tagħhom xtaqgħu jesprimu d-diżappunt tagħhom għall-impożizzjoni ta' Busuttil bħala mexxej. Sa dan it-tant bil-ħatra ta' Simon Busuttil bħala mexxej nazzjonalista, il-klikka interna fih dan il-Partit Nazzjonalista ser tkun tibqa' tirrenja. Klikka li ġiet riġettata b'mod totali mill-elettorat Malti fl-elezzjoni tad-9 ta' Marzu illi għadda.